Ministri nazzjonalisti iwaħħlu fil-kap tal-oppozizzjoni Joseph Muscat għall-instabbilita politika li l-gvern immexxi minn Lawrence Gonzi ilu jħabbat wiċċu magħha għal dawn l-aħħar xhur. Meta kienu mistoqsija dwar x'responsabbiltà għandu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi għal din l-instabbilità politika, l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista wieġbu li dan huwa gvern tar-records. X'tort kellu l-Prim Ministru fl-instabilità politika li żviluppat fl-aħħar xhur? Kollu tort ta' Joseph Muscat. Il-Ministru ewlieni tal-Gvern? Prim Ministru kellu tort li għad fil-pajjiż nislu għar-raba fost l-Ewropa l-aqwa, fost l-aqwa pajjiżi fl-investiment, fil-impjiegi għaż-żgħażagħ tagħna, fl-edukazzjoni għaż-żgħażagħ tagħna. Prim Ministru tagħna ħadem ħafna. Paxxur issa f'pajjiżna. Għani l-opportunità biex ngħid li għandna oppożizzjoni mill-aktar opportunista fil-pajjiż, oppożizzjoni li fissata biex taħta fil-poter. L-istabilità politika ta' f'moħħ il-Partit Laburista. Ma teżistix ġifieri. Kieku tneħħuha minn moħħkom u taraw fil-pożittiv, il-pajjiż jimxi iktar il qudiem. Ma teżistix din l-istabilità politika. Naħseb qiegħda f'moħħ il-Partit Laburista. Oħrajn ma wiġbux il-mistoqsijiet ta' One News. Tħoss li l-Prim Ministru għandu parti mit-tort f'din l-istabilità politika? X'tort taħseb li kellu l-Prim Ministru fl-instabilità politika li qed karkar ix-xhur issa? X'tort taħseb li għandu l-Prim Ministru fl-instabilità politika li kellna f'dawn l-aħħar xhur? Tort taħseb li għandu l-Prim Ministru fl-instabilità politika li ilha tkarkar ix-xhur issa? Ministru, x'tort kellu l-Prim Ministru fl-instabilità politika li ilha għaddejja x-xhur issa? Matul l-attività, persuna mqabda mill-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex ifixkel il-ħidma ta' One News u beda jipprova jinforma minn qabel lill-Ministri bil-mistoqsijiet tagħna. Intant il-ħadd fil-għodu Edwin Vassallo li kien talab lil Karmi Fsud Bonnici biex ikompli bħala Ministru anke jekk tgħaddi l-mozzjoni ta' sfiduċja ma rridx jitkellem. Dak qed tgħid l-istess ħaġa llum? U wara li s-sibt Pawlu Borċ Olivier nida kampanja ta' e-cards b'solidarjetà ma' Karmi Fsud Bonnici fil-laqgħa tal-ħadd l-eks Ministru intlaqa b'entużjażmu mill-folla u mill-eks ħabu tal-kabinett. Qabel l-attività f'Pembroke, One News ipprova jieħu il-kummenti tal-Prim Ministru, iżda l-darba oħra huwa injora l-mistoqsijiet tagħna fost l-isteriżmu tal-folla nazzjonalista. Intant fl-aħħar sigħat il-PBS għażel li jbiddel l-iskeda tiegħu biex jakkomoda lil Prim Ministru Lawrence Gonzi bilan li huwa jkun jista' jidher fi programm speċjali ta' diskussjoni il-ħadd fil-għaxija. Qabel ir-recording ta' dan il-programm, One News reġa' prova jieħu l-kummenti tal-Prim Ministru, iżda anke hawnhekk Lawrence Gonzi għażel li jinjorana. Prim Ministru, għalfejn ħassejt li għandha titbiddel l-iskeda biex tkun tista' tidher fuq ix-xandir tal-Istat il-ħadd fil-għaxija? Buongiorno.